Propju ftit qabel it-tfali morru lura għall-bankijiet tal-iskola, l-alli ma jinsabu preparati sabiex dawk l-aktar xkejknin fost l-oħrajn ixetlu aktar imħabba għax-xjenza u t-teknoloġija. Fil-fatt taħriġ li sar fost numru ta' għalliema tal-iskejjel primari mistenni jwassal biex it-tfal jibnu proġett li joffri soluzzjoni l-bniedem li jkun jeħtieġlu jgħix fuq il-qamar. Dan it-taħriġ sar b'finanzjament mill-Gvernu żar l-aħħar fażi ta' dan it-taħriġ is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Innovazzjoni Silvio Schembri. L-allema deru entużjasti daqs it-tfal li qed iridu jaraw b'wieħed mill-allema kellimna fuq il-proġett xjentifiku tas-sena skolastika li għaddiet. Kien hemm ħafna teamwork fih li forsi t-tfal fejn kienu mhux daqshekk tajbin f'suġġetti akademiċi. Ġew aħjar meta bdew jitkellmu u jiddiskutu biex joħorġu soluzzjoni tal-problem li tajnihom. U bekk setgħu kulħadd ikun hemm aktar involviment tajjeb bejn il-gruppi kollha tal-istudenti. Għalliema oħra qaltilna kemm dan il-proġett se jwassal biex it-tfal jitgħallmu b'mod interattiv u jaslu għat-tweġibiet wara li jħabblu ftit il-kuriduri ta' moħħhom. Bħala teacher tipprova ġiba fis-sens ta' inquiry-based learning. Ġifieri kif sattihom dil-problema kif sa ngħixu fuq il-qamar x'għandna bżonn jekk hemm problema ta' ikel kif sar sorvuha. Sa jagħmlu biex jirsolvu dil problema huma se tistenna li t-tfal ħajjiġu bir-risposta huma, ħajjibnu dal-mudell huma. Hekk kif tibda l-iskola dan il-proġett se jitħaddem fatt ta' skejjel biex imbagħad fis-27 ta' Novembru li ġej fiċ-Ċentru għax-Xjenza u Teknoloġija l-Esplora, it-tfal mill-iskejjel differenti se jippreżentaw il-proġetti tagħhom. Fit-tmiem it-taħriġ, is-Segretarju Parlamentari Silvio Schembri qassam il-pakketti edukattivi li se jservu todda importanti għat-tagħlim tax-xjenza u teknoloġija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.